Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Flimkien qegħdin niċċelebraw illum hawnhekk mill-parroċċa ta' Gwardamanġa dedikata l-Madonna ta' Fatima din il-qudiesa tal-Ħadd trasmessa wkoll fuq it-television, fis-social media u hi okkażjoni speċjali għax hija ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. U għalhekk se nitolbu ħafna għal dawn l-adolescenti, nħeġġeġ ukoll dawk li qegħdin isegwuna biex jitolbu ħafna lihom u għall-familji tagħhom u speċjalment biex jgħixu tassew dak li qed niċċelebraw illum, jiġifieri li jkunu nsara li jagħtu xhieda ta' Ġesu. Lum ukoll jiġi ċelebrat jum in-nanniet u għalhekk niftakru mhux biss fin-nanniet ta' dawn l-adolescenti li żgur qed iħarsu lejhom illum bożra speċjali, imma niftakru fin-nanniet kollha. U nirringrazzjaw il-Alla tagħhom, nirringrazzjaw il-Alla tal-eżempju sabiħ li għatuna, nitolbu għal dawk in-nanniet li għaddew għal ħajja ta' dejjem ukoll, imma għal dawk li għadhom magħna illum inħeġġu wkoll l-impenn tagħna biex nuruhom l-imħabba tagħna, nuruhom kemm napprezzawhom u dejjem nuru tassew anki bil-ġiba tagħna magħhom din l-għoża li għandha dejjem tkun f'qalbna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Għandna dawn it-tliet talbiet ta' maħfra li jagħmluhom dawn l-adolescenti u nagħmluhom ukoll it-talbiet tagħna. Mulej aħfirna, għax ħafna drabi nsibu ħin għal kollox u lilek natuk l-aħħar post, mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbuk taħfirna ta' kemm il-darba konna egoisti u qalbna magħluqa għal minnu fil-bżonn. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej aħfirna tal-li fil-ħajja tagħna mhux dejjem fittixna li nħobbu lil xulxin kif ħabbejt int. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, s-Sultan tas-sema, Alla missieli se kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil-missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana, inti li jed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Sawa fuqna mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek biex iżommna l-kol maquda f'fidi waħda u jsaħħaħna bil-qawwa tal-imħabba tiegħu sabiex naslu flimkien għall-perfezzjoni ta' Kristu ibnek u Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Kien narajt il-50, l-Apostli u l-aħwa tiegħu kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tariħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu għadu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-snoħra skont ma l-Ispirtu kien jattihom li jitkellmu.
F'Ġerusalem kien hemm xi lut nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema' dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-kol imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Miblu għajnu mistaġbin, bdew jgħidu, dawn li qegħdin jitkellmu mhix il-kol mill-Galilija, mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien artwelidu, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, nwieġbu fl-imkien, ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Berek ir-ruħ tiegħi lil-mulej, mulej Alla tiegħi, int kbir bil-bosta, kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ngħidu fl-imkien, ibgħat l-Ispirtu tiegħek. Jekk teħdilhom nifisom jimutu u lejn it-trab jerġa' jmorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek inħolqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Ngħidu flimkien. Jibqa' seb il-mulej għaddejjem, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi għax jien fil-mulej l-għana tiegħi. Ngħidu flimkien. Qari mill-ittra ta' San Pawl l-Apostolu lill-Galatin. Ħuti, jien ngħidilkom, imxu fl-ispirtu u taqgħux għall-passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Il-frott tal-ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-slim, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu l-ġisem il-gibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-ispirtu ħalli nimxu bl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu konsagrani, bagħtni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba l-fqajrin u d-dawl mill-ġdejt lill-omja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala l-ktieb, taħlura l-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom, din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Il-kelma tal-mulej.
missier il-komunità nisranija li tagħmar f'din il-parroċċa tas-Sultana ta' Rożarju ta' Fatima titolbok tagħti s-sagrament tal-Griżma lil dawn l-insara mamdin biex isiru membri adulti tal-poplu ta' Alla. Tafu mhijiex imħejja biżżejjed Il-ġenituri tagħhom u dawk li għalmuhom għamlu ħilithom kollha biex iħejjuhom sewwa ħalli jirċievu kif jixraq is-sagrament tal-Griżma. Għalhekk nistqar li jisħoq ilhom jirċievu dan is-sagrament. bil-għajnuna ta' Alla u tas-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu noddu l-indaħutna mal-membri adulti tal-poplu ta' Alla. Inroddu ħajr lil Alla. ħannamel mistoqsija lilkom lillum se tirċievu s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Hawn xi ħadd minnkom li jiftakar dakinhar tal-Magħmudija? Jidher li ma ħadd. Jien ma niftakarx il-Magħmudija tiegħi u naħseb laqqas Patri Joseph Zara, l-Kappillan, nixtieq ningrazzjah ukoll illum u anki l-Patrijiet Dominikani naħseb aħna ukoll ma niftakrux dikinhar tal-Magħmudija tagħna. U r-raġuni hi li dikinhar mhux aħna ġejna il-Knisja imma ġabuna il-ġenituri tagħna. Rridu mill-bidu jagħtuna l-iżbaħ u l-aħjar. U għalhekk ġabuna wara ftit mit-twelid tagħna, wara ftit ġranet jew ġimgħat mit-twelid biex aħna nirċievu is-sagrament tal-Magħmudija. Dikinhar mhux aħna li wieġibna l-mistoqsijiet tas-saċerdot imma l-ġenituri u l-parrini f'isimna. Issa llum għaddew ħafna snin u llum intom ġejtu hawn flimkien mal-parrinu jew parrina u hawn anki l-ġenituri tagħkom, imma ġejtu hawn intom biex tikkonfermaw l-għażla li jagħmlu l-ġenituri tagħkom f'isimkom. Dan huwa s-sakrament tal-konfermazzjoni fejn jinżel fikom l-Ispirtu Santu biex jagħtikom id-doni tiegħu, jimlikom bid-doni tiegħu b'konferma ta' dak li sar fis-sagrament tal-Magħmudija. U għalhekk illum hija okkażjoni qabel xejn ta' ringrazzjament lill-Alla, nirringrazzjawh lill-Alla għal dawk kollha illi għenukom tul is-snin biex taslu għal din il-ġurnata. Il-ġenituri, il-parrini, il-katekisti, is-saċerdoti, il-reliġjużi ta' din il-parroċċa speċjalment. Kulħadd, kull minenkom aħna llum ngħidu lill-Alla grazzi ta' dawn kollha li għenuna. Sa llum hija ġurnata speċjali għax jinżel fikom l-Ispirtu Santu u jagħtikom id-doni tiegħu. Jien ċert li intom tafu li huma d-doni tal-Ispirtu Santu. U se nsemmi wieħed għandna 7 doni: erf, fema, kunsill, qawwa, xjenza, pjetà u biża' t'Alla. Imma nixtieq insemmi mod partikolari wieħed id-don tal-qawwa. Bħalma rajna wkoll illum fil-kelma tal-Alla, l-Ispirtu Santu jinżel fikom biex jagħtikom il-qawwa ħalli intom tgħixu tas-sew ta' nsara mingħajr biża' u mingħajr ma iskom tistħu li intom insara. Tgħidli forsi jiena minn min għandi nistħi. Mhux hekk? Dak li qed ngħid jiena kultant jiġri imma u din mhix biss iż-żgħar imma anke l-kbar li aħna nistħu nuru li aħna nsara.
Nsemmilkom eżempju żgħir. Pereżempju, meta niġu fil-Knisja aħna l-Qudiesa kulħadd irott is-salib flimkien. U hekk nagħmlu wkoll waqt il-Qudies li l-aħħar fil-barka. U aħna mdorrijin ħaġa sabiħa li qabel niklu pereżempju inroddu s-salib. Imma ġieli tkun ma' oħrajn mhux id-dar. U tibda tħares lejn tax-xelluk u tal-lemin u tgħid dan se jroddu s-salib, se nroddu waħdin jekk nidher isni qegħdin nrodd is-salib quddiem l-oħrajn. Isek trid xi permess biex trott is-salib. Jiġri kultant li minħabba l-mistħija tal-oħrajn, minħabba l-oħrajn, nistħu nuru li aħna nsara. U jien semmejt eżempju is-sinjal tas-salib li huwa s-sinjal tagħna l-insara, imma hemm eżempji oħra. Pereżempju fil-kliem tagħna li jkun kliem li ma jinsultax, li ma jweġġax, kliem li anzi juri imħabba. Ġesu għallimna wkoll biex inkunu onesti, nimxu sew, biex naħfru, anki jekk inkunu ma' oħrajn li jaħsbuha differenti. Għanna nażlu dak li hu tajjeb u l-Ispiritu Santu jagħtikom il-qawwa biex tażlu dak li hu tajjeb, anki jekk ħadd ieħor mhux qed jagħmlu u ma tagħmilx il-ħażin anki jekk kulħadd madwarek qed jagħmlu. Din hija l-qawwa li jagħtikom l-Ispiritu Santu bħalma ta' lill-Apostli fil-bidu meta kienu mbeżżejn imma bil-qawwa tiegħu ħarġu bla biża' jistqarru l-Ġesu, hekk jagħmel ukoll magħkom. Jagħtikom din il-qawwa ħatgħixu tas-sew tansara. Issa, ħanħarsu ftit fis-snin li ġejjin. Huwa importanti li dak li qed tiċċelebraw illum intkom tkomplu tgħixuh fis-snin li ġejjin. U għalhekk ħansemmi żewġ affarijiet li huma essenzjali għalina l-insara. L-ewwel nett, li nkomplu nitgħallmu, nkomplu nikbru fit-tagħlim u nikbru fil-ħajja tagħna nisranija. Tgħidux tallimt biżżejjed, ħadd ma tallem biżżejjed. U la jien ma tallim biżżejjed, la hawnhekk il-Patrijiet Dominikani ma tallmu biżżejjed, ħadd ma tallem biżżejjed. Immintom iktar u iktar hemm bżonn li tkomplu titgħallmu u tapprezzaw l-okkażjonijiet ta' tagħlim flimkien anke meta ikun hemm laqgħat ta' formazzjoni. Tkomplu għal dan għax għandkom bżonn għajnuna kbira biex anki tkunu tafu kif tgħixu l-ħajja nisranija llum qalb l-isfidi differenti li hawn. It-tieni, li tkomplu tieħdu sehem fil-quddiesa tal-Ħadd. Kull quddiesa hija sabiħa u tajba, imma nsemmi l-Ħadd jum il-mulej, jew is-sibt filgħaxija naturalment. Jibda jum il-mulej mis-sibt filgħaxija. Ma ħan nsemmi jum il-mulej il-Ħadd. Huwa importanti li intom bħala issa nsara adulti li qed tieħdu dan l-impenn, tieħdu sehem fil-quddiesa tal-Ħadd. U meta ngħid il-Ħadd, kull nhar ta' Ħadd, mhux l-ewwel Ħadd tax-xahar jew l-aħħar Ħadd tax-xahar, kull nhar ta' Ħadd, għax kull nhar ta' Ħadd huwa jum il-mulej. Min ma jistax u dħut minn dawn li qed isegwuna illum fuq it-television, fuq is-social media huma nies li ma jistawx jiġu l-Knisja għax morda, għax anzjani, illa li qegħdin fl-isptarijiet jew fil-ħoms tagħhom. Dawk isegwuna u jagħmlu ħaġa sabiħa ħafna minn fuq it-television jew is-social media. Imma aħna nkunu nifilħu u importanti li nieħdu sehem fil-quddiesa tal-Ħadd u intom illum li qed tirċievu s-sagrament tal-Griżma huwa importanti illi tgħidu kull nhar ta' Ħadd jiena nieħu sehem fil-quddiesa u nħeġġeġ l-oħrajn anke tal-familja tiegħi biex nieħdu sehem fil-quddiesa. U meta ngħid nieħdu sehem fil-quddiesa, jinċert li hawnhekk fil-Knisja parrokjali ta' Gwarda Manċja dedikata l-Madonna ta' Fatima, il-kappellan u l-patrijiet hawnhekk Dominikani jieħdu gost li intom tiġu hawnhekk għall-quddiesa. Imma anke jekk ma tkunux hawn u tkunu pereżempju Għawdex
u naf li hemm diversi segwuna minn Għawdex ukoll. Tgħidu Għawdex, hemm qudies Għawdex, hemm ħafna knejjes, imma trid tmur inti, mhux hekk? Jekk tkun qed tgħum hemm isfel f'xi bajja sabiħa li għandhom Għawdex, bħal Dwejra pereżempju jew ir-Ramla l-Ħamra. Ma sax tgħid l-quddiesa u tiġi l-quddies hemmhekk, inti trid tmur il-Knisja u dan hu l-impenn tagħna bħala Ansara li nieħdu sehem fil-quddiesa tal-Ħadd. L-aħħar kelma li xtaqt ngħid hija lill-parrini u lill-ġenituri li qegħdin parrini fejnkom, il-ġenituri hawnhekk fil-Knisja, intom qegħdin illum tifirħu l-okkażjoni sabiħa u għandkom għalfejn tifirħu. Nixtieqkom tiftakru ħafna fir-responsabilità li Alla qed jafda f'idejkom. Alla qed jafdalkom ir-responsabilità ta' dawn l-adolescenti biex intom tgħinuhom jikbru bħala Ansara u jkunu tassew insara li jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom. Ħansemmi tliet affarijiet ta' għajnuna. L-ewwel nett li tgħidulhom kelma ta' inkoraġġiment. Għandhom bżonn jisimgħu kelma ta' inkoraġġiment illum. It-tieni titolbu għalihom bħalma qed tagħmlu llum, ma mhux biss illum tgħidu talba anki żgħira għalihom kuljum. Ħalli l-mulej dejjem imexxihom fi triq tajba, jurihom it-triq tajba. U t-tielet li tagħtuhom eżempju ta' ħajja nisranija. Mod li meta jħarsu lejkom parrini u ġenituri jgħidu ara kemm hu sabiħ tkun nisrani, ara kemm hija sabiħa l-ħajja nisranija għax qed nara l-eżempju fil-ġenituri u fil-parrini. Ftakruhom dawn it-tlieta kelma ta' inkoraġġiment talba lihom u eżempju ta' ħajja nisranija. Ejjew nitolbu għal dawn l-adolescenti llum tolbu biex jimlihom il-mulej bl-ispirtu tiegħu u biex aħna nuruhom is-sapport tagħna, l-appoġġ tagħna u l-kuraġġ. Nistgħu nċabxbulhom waħda l-koll. Se jqumu bil-wifqa dawk li se jirċievu is-sagrament tal-Grisma tal-Isqof ħalli jwieġbu flimkien għal dawn il-mistoqsijiet li kienu saru fil-mamudija u li dikinhar twieġbu mill-ġenituri parini f'isimkom. Nixtieqkom issegwu naturalment għal dawn il-mistoqsijiet u twieġbu flimkien. Tiġħdu lid-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Wlied Alla, tiġħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom, tiġħdu lix-xita li anqalu jħajjar għad-dnub, temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, temnu f'Ġesu Kristu, Ibnu l-Waħdini u Sidna li twieled minn Marija Verġni, bata, miet u difnuh, għam minn bejn l-wiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier, temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-wiet u fil-ħajja ta' dejjem, tridu tgħixu ħajja mibnija fuq it-tagħlim u l-eżempju ta' Sidna Ġesu li taħajtu għalina l-mitimbin, tridu tħobbu l-Alla l-ewwel qabel kollox u l-proxmu bħalkom infuskom, tridu intom tkomplu l-missjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li jrid is-salvazzjoni tal-bnedmin kollha,
Din i il-fidi tagħna, din il-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. U tieżis nitolbu lil Alla l-Missili jista' kollox għal dawn l-uliet adottivi tiegħu li fil-mamudija diġà twildu mill-ġdid tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuh biex fit-tiba tiegħu isawwaf fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli jwettaqhom bil-kotra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħtihom xeb sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. Nagħmlu talba fis-skiet għal dawn l-adolescenti. Olla li tista' kollox mis-sissina Ġesu Kristu, intajt weli ġdid il dawn il-qaddejja tiegħek mill-ilma u mill-Ispirtu Santu u ħlisthom minn dnubietom. Ibad fuqhom mulej l-Ispirtu Santu d-Defensur, għatihom l-Ispirtu tal-erfu d-den, l-Ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u l-pjetà, imlihom bl-Ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna.
Issa jenu namlu tal-bit tal-komunità, mublu jifqa, u tjeżiż fiċ-ċokontana nitolbu li l-missil li jista' kollox, inkunu qalb waħda fit-talb li serin namlulu kif waħda hija l-fidi, it-tama u l-imħabba li ġejjin mill-Ispirtu Qaddis tiegħu. Nitolbok mulej għalina li l-lum irċevejna l-Ispirtu Santu biex fil-waqt li nikbru fil-umiltà insaħħu fil-fidi u fl-imħabba ħalli l-istess Spiritu li jgħix fina jaħdem permezz tagħna biex inkomplu l-missjoni ta' Ġesu f'kull fejn inkunu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull wieħed u waħda minna biex ħajjitna ssir offerta li toxbok għal glorja tiegħek u għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, ħeġġeġ qlubna biex nibqgħu niġu għal laqat li jsiru għal ġid tagħna. Ħalli nkomplu narfuk u nħobbuk tul ħajjitna kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ġenituri tagħna, għal dawk li jieħdu ssiebna, għall allima u l-katekisti tagħna biex jarfu jgħinuna ngħixu l-ħajja nisranija kif titlob minna inti. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li ma nitbedu qatt minnek u nħallu xejn u ma nħallu xejn jieħu postok fil-qalb tagħna biex il-ferħ li tajtna llum nażżuh ftul ħajjitna kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dak kollha rċevew il-griżma fil-modi li nbedu minnek. Għatihom il-grazzi jerġgħu jduru lejk. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dan il-jum ma jkunx biss ċerimonja sabiħa, imma mpenn minn qalbna biex ngħixu l-ħajja nisranija. Ħalli d-don tal-Ispiritu Santu li għadna kemm irċevejna jagħti l-frott mixtieq f'ħajjitna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. O Alla, inti tajt l-Ispiritu Santu lill-Apostoli tiegħek u rid li huma u s-suċċessuri tagħhom jadduh lil fidili l-oħra. Fit-tieba tiegħek isma' t-talb tagħna u dak kollu li inti għamilt sa mill-bidu tax-xandir tal-Evanġelju għamlu issa wkoll fi qlub ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex jinfu
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna, u wara li bil-qawmien tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawtu l-art mimlija bi-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawit. Mbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smawit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu minn dal-ħobs, kull darba li nixorbu minn dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Sama tiġi, sama tiġi, sama tiġi, o mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem,
flimkien mal-Verġin Mqazza Alla Marija ma' San Giuseppe mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ida fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, ma daħħalniex fi tiġrib, iseħħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Speak the name of Jesus over you. In your hurting, in your sorrow, I've asked my God to move. I speak the name 'cause it's all that I can do. In desperation, I seek heaven and pray this for you. I pray for your healing, that circumstances will change. I pray that the fear inside would flee in Jesus' name. I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life in Jesus' name, in Jesus' name.
Nitolbu. Fiċċo kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajl l-Alla. Eccellenza, grazzi ħafna li joġbok tamministra s-sagrament tal-konfirmazzjoni lil dawn l-adolescenti tagħna. Ibqa' jitlob għalina biex bħala parroċċa nistaħħu fil-fidi. Grazzi ħafna. Want to say, Lord, it's you who gave me life, and I can't explain just how much you mean to me now that you have saved me, Lord. Give all that I am to you, that every day I can be a light that shines your name every day. It's you I live for every day. I follow after you every day. I walk with you, my Lord. Every day, Lord, I learn to stand upon your word, and I pray that I may come to know you more. You will guide me in every single step I take, that every day I can be a light unto the world every day. It's you I live for every day. I'll follow after you every day. I walk Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Fatima fi Gwardamanġa. Dan is-santwarju inbena mill-Patrijiet Dominikani fl-1952 biex ikun iċ-ċentru tal-Kruċjata tar-Rużarju. 16-il sena wara, propju fl-1968, sar knisja parrokjali. B'dawk id-dettalji dwar is-Santwarju tal-Madonna ta' Fatima nagħlqu x-xandira tal-lum. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.